Dialogu ekumeniku jista' jseħħ fuq livell soċjali wkoll. Dan iseħħ kontinwament u nagħmluh anke f'pajjiżna u jsir f'ħafna pajjiżi oħrajn meta insara minn knejjes differenti għalkemm hemm firdiet bejnietna x'nagħmlu? Niftehmu flimkien biex nagħqdu r-riżorsi tagħna, riżorsi finanzjarji, riżorsi umani biex nappoġġjaw biex ngħinu xi karità waħda, xi karità partikolari. Pereżempju, insara Maltin kemm il-darba inġabru flimkien mela minn knejjes differenti waqt xi servizz ekumeniku waqt xi laqgħa ta' talba laqda fost l-insara nagħmlu ġabra u ngħidu dil-ġabra ħatmur pereżempju biex ngħinu lill-insara li qegħdin jibnu sptar f'xi pajjiż tat-tielet dinja. Jew inkella flimkien nappoġġjaw nagħtu l-għajnuna tagħna biex wieħed mill-food banks jew soup kitchens li hawn f'Malta jimxi l qudiem u jkollu r-riżorsi. Allura jien tajt xi ħaġa żgħira tiegħi, ftit flus forsi, xi ħadd ieħor minn knisja differenti għamel l-istess u ħadd ieħor minn knisja oħra u flimkien dawn niġbruhom flimkien. Dan huwa ekumeniżmu li jmiss il-but, imma biex ngħinu flimkien lil min għandu bżonn l-għajnuna. L-ekumeniżmu jseħħ ukoll il-Papa jsejjaħlu l-ekumeniżmu tal-martri. X'inhu dan l-ekumeniżmu tal-martri? Min jaf kemm kien hemm ċirkustanzi, speċjalment fis-seklu 20 u fis-seklu li qegħdin fih, fejn insar minn knejjes differenti xerdu demmhom mal-Kristu flimkien. Għalkemm huma membri minn knejjes differenti nerġa' ngħid Knisja Kattolika, xi waħda mill-knejjes Ortodossi, xi waħda mill-knejjes Riformati li ġew mir-Riforma li beda Luteru, xi waħda mill-knejjes Evanġeliċi, għalkemm aħna hemm firdiet bejnietna u maħniex moqogħdin però meta xi ħadd bi vjolenza rid jieħu l-ħajja tal-insara ma qadx jistaqsihom int Kattoliku, int Ortodoss, inti Luteran, le. Għax aħna nsara, għax aħna ta' Kristu kien hemm min xerret id-demm nisrani. U allura id-demm nisrani nistgħu ngħidu nixxa bħal xmara bħal għajn ħajja minn xi ħadd Kattoliku flimkien ma' xi ħadd Ortodoss, xi ħadd Luteran jew minn ta' xi knisja oħra. U kif iħobb jgħid il-Papa Franġisku hawnhekk diġà ninsabu mawqudin. Hawnhekk l-ekumeniżmu diġà seħħ lan tiegħu. Għaliex nerġa' ngħid insara minn knejjes differenti taw xhieda waħda għal Kristu. U allura hemmhekk ninsabu mawqudin diġà għax tajna xhieda għal Kristu u dawn ħutna nsara li xerdu demmhom għamlu dan għax iħobbu l-Kristu u għax tant jemmnu fih u kienu lesti jagħtu xhieda waħda għalih. Dan huwa l-aqwa ekumeniżmu li nistgħu nitkellmu dwaru, jiġifieri l-ekumeniżmu tal-martri, l-ekumeniżmu tad-demm.